Il-Kumitat Ekonomiku u Soċjali Ewropew talab għal projbizzjoni fuq skemi ta' beħ ta' ċittadinanza għaliex dawn qed joħolqu riski serji għas-sigurtà, il-ħasil tal-flus u l-evażjoni tat-taxxa. Il-Kumitat tal-Parlament Ewropew approva rapport riċenti tal-istess Parlament li sejjaħ ukoll għal tmiem kemm jista' jkun malajr tal-iskemi kollha eżistenti. Bħalissa hemm bejn 17 u 20 skema ta' residenza fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li bħal fil-każ ta' Malta teżisti l-iskema tal-beħ tal-passaporti. Skont rapport konġunt minn Transparency International u Global Witness li sar fl-2018, dawn l-iskemi se jkunu taw lill-Unjoni Ewropea aktar minn 6,000 ċittadini ġodda u 100,000 residenti ġodda mill-2008 sal-lum. Ir-rapporter tal-Kumitat Ewropew Jean-Marc Laurent enfasizza li dawn l-iskemi ta' spiss ma kunux konformi ma' drittijiet fundamentali u insista fuq il-ħtieġa għat tneħħija gradwali tal-iskema fl-Unjoni Ewropea. Il-Kumitat tal-MEPs talab lill-Kummissjoni Ewropea biex tistabilixxi mekkaniżmu ta' koordinazzjoni li jippermetti lill istati membri biex jiskambjaw informazzjoni dwar l-applikazzjoni għaċ-ċittadinanza u residenza li kienu ta' suċċess u dawk li ġew miċħuda sabiex jiġi evitat xiri ta' passaporti jew xiri ta' viża bejn il-ġurisdizzjonijiet minn individwi riskjużi. Huwa rakkomanda wkoll li l-aġenti u intermedjari li jipprovdu servizzi lill-applikanti jkunu suġġetti għal regoli tal-Unjoni Ewropea kontra l-ħasil tal-flus. Finalment, il-Kumitat rakkomanda li waqt ix-xogħol lejn it-tneħħija gradwali tal-iskemi eżistenti fl-Unjoni Ewropea, il-pajjiżi m'għandhomx jitħallew imexxu l-iskemi tagħhom stess sabiex l-ebda skemi ġodda ma jkunu miżjuda ma' dawk attwalment fis-seħħ. L-iskema tal-beħ tal-passaporti ilha snin li ġibdet l-attenzjoni fuq Malta għal raġunijiet il-ħsiena. Bil-Gvern jibqa' jinsisti li ma jissospendix din l-iskema.